Dan is-sajf 11 il-bajja f'Malta u Fawdex fosthom Tajntu Fiha tal-Mellieħa ta' Ħondoq ir-Rumien u ta' Marsalforn se jtajru l-bandiera l-blu. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Bajja tal-Għadira ġie spjegat kif dawn il-bajjiet jiġu analizzati mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Bandiera l-Blu b'ġurija magħmula minn uffiċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda u l-Unjoni Ewropea fost l-oħrajn li evalwaw il-bajjiet u jaraw liema ħaqhom jieħdu l timbru li jattira tant turisti. Vincent Attard, il-President Eżekuttiv ta' Nature Trust, l-organizzazzjoni li tirrappreżenta l-bandiera blu f'Malta, spjega li madwar id-dinja hawn 5,000 bajja li tajru din il-bandiera. Biex bajja tingħata dan iċ-ċertifikat trid tissodisfa 4 kriterji. Daw kollha tista' taqsamhom fuq health and safety fuq il-beach li għandek il-lifeguards li l-beach hija mnatfa m'għandekx perikli, li għandek ukoll informazzjoni fuq l-ambjent tal-beach u anke pereżempju fil-każ ta' Malta inti jkollok il-beach nadif huwa tajjeb biex tatratta pereżempju l-fkieren ibejtu li jgħinu fil-prodott turistiku, għandek ukoll il-kwalità tal-baħar li hija importanti u l-iktar u mhux l-inqas il-manager tas-siti li ovvjament inti għandek il-beach immaniġġjat bl-iskart separat kollox, allura kull min ikun fuq dik il-bajja jaf li huwa post sikur. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-bandiera l-blu tfisser qabża oħra biex minn pajjiżna verament nagħmlu ċentru ta' eċċellenza fuq kull livell. Iċ-ċertifikat tal-Blue Flag huwa pass ieħor il qudiem fid-direzzjoni li qegħdin naqbdu bħala pajjiż fejn tidħol il-kwalità. Rridu naraw li l-kwalità tkun l-ordni tal-ġurnata. U grazzi għal deċiżjonijiet bħal dawn illi aħna kapaċi li pajjiżna jkun ċentru ta' eċċellenza turistika sabiex bekk naraw li t-turist li jiġi f'pajjiżna ikollu kwalità fl-esperjenza tiegħu biex bekk la darba jitlaq minn pajjiżna ikun imħeġġeġ li jerġa' jirritorna hawnhekk għal btala oħra fis-snin ta' wara. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija innota li l-bajjiet f'pajjiżna huma parti integrali mill-prodott turistiku Malti u allura dan it-timbru prestiġjuż tal-bandiera l-blu se jkun kruċjali biex jatira aktar turisti li ngżiritna. Intant l-Laqda Internazzjonali tal-Bandiera l-Blu faħret lil bajjiet Maltin b'mod partikolari għal miżuri xierqa li għandhom brabta mas-sigurtà minħabba l-imxija tal-coronavirus.